mill-lokalità ta' Sannat Għawdex nilqgħu fostna lill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela, akkumpanjat mis-Sinjura Dr. Lidja Abela. Il-wasla fis-Sannat Għawdex tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela flimkien mas-Sinjura Dr. Lidja Abela. Nsemmilkom u nilqakom għal din l-attività politika fis-Sannat Għawdex brabta mal-kampanja elettorali għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li ġej. Qabel ma nagħtu bidu għal din l-attività nixtieq insellem b'mod partikolari lil kandidati li se jikkontestaw fuq 13 il-distrett. Nibdew minnu fih u nsejjaħ lil Joe Etienne Abela. Abigail Camilleri. Isegwi Clint Camilleri. Sinjuri, nselmu wkoll lil George Paul Camilleri. Isegwi Anton Refolo.
Christian Zammit. Grazzi hemmhekk lill-kandidati ta' 13 il-distret u intant nagħtu bidu għal din l-attività billi nistieden lill-ewwel kelliem biex jagħmel l-intervent tiegħu id-deputat Oliver Scicluna. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa ġewwa il-gżira ferm sabiħa ta' Għawdex. U grazzi ħafna wkoll tal-merħba sabiħa li tajtu lill-Prim Ministru. Jixraqlu ħafna ta' dawn l-aħħar xhur li ħadem qatih għal pajjiżna. U propju senilu, forsi sena u xarej, kont bil-qiegħda jiena insertajt ma' laqa ma' Dr. Lidja Bela, konna nitkellmu fuq xi proġetti li qed nippjanaw. Dak iż-żmien kont dadni kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. U fumet minnhom daq il-mobile u nara Roberta Bela miktub fuq il-mobile. U qed forsi ċempilli għax ġieli kien iċempel biex jikjarifika xi affarijiet dwar is-settur tad-diżabilità. U kif battu staqsini jekk jiex bil-qiegħda jew bil-wieqfa. U isni dak il-ħin ħassejt qalbi tagħmel tiekk u qed x'ġej jiena. Mhix normali. U staqsini jekk jiena għandix pjaċir li ninaqat mal-grupp parlamentari tal-Partit Laburista. Id-deċiżjoni għalija ma kienx daqshekk faċli, ħankun ċar. Ma kienx faċli mhux għax m'għandix twemmin soċjalisti, twemmin laburista, iżda għax jiena qatt ma kont involut mod dirett fil-politika. Rid nitkellem mal-familja kif fil-fatt hekk għamilt u għaddew li ħafna ħsibijiet minn moħħi dwar ix-xogħol li jrid jitkompla fis-settur tad-diżabilità. Però wara li tkellimt mal-mara tiegħi, iddeċidejna għax deċiżjoni bħal dik tittamilha flimkien mal-familja tiegħek li aħna immorru għal din l-isfida flimkien bħala familja u informajt lill-Prim Ministru li jiena kont se naċċetta it-talba tiegħu. Ħafna min nies awgurawli. Però kien hemm oħrajn li filli kienu jħarsu lejja blenti tajba, filli xxokjathom id-deċiżjoni tiegħi. Id-deċiżjoni li naqat mal-Moviment Laburista. Isu xi dnub. Jiena però ninsab gburi li ngħid li jiena onorat ħafna li jiena qiegħed fostkom hawnhekk. Onorat li ħdimt mal-Prim Ministru u mal-Grupp Parlamentari Laburista fl-aħħar xhur. Onorat li l-Prim Ministru ukoll fdani biex immexxi grupp fil-Parlament li kien jitratta dwar l-affarijiet barranin u Ewropew. U onorat li ħdib ma' Prim Ministru li huwa kaptan li kapaċi jidderiġi bastiment f'maltempata wara oħra. Aċċettajt li naħdem ma' Roberta Bela għax Roberta Bela huwa bniedem li jħoss. Bniedem li meta titkellem miegħu fuq problema li kun għaddej minna individwu jew xi familja li vera iħoss, tara fajnieh li jħoss il-weġġa ta' daw il-familji. U għalhekk b'enerġija li għandu dejjem jaħdem fil-kwalità tal-ħajja tal-individwu u tal-familji oħrajn. Roberta Bela huwa bniedem kuraġġuż u problema qatt ma jċedi qudiemha. Fil-fatt, il-priorità hija li dejjem joffri t-tama u li dejjem ifittex is-soluzzjonijiet. U dik li xi ħaġa li qarbitni lejn Roberta Bela għax jien bniedem li qatt ma waqaft u qatt nitħassar li nnifsi u meta ġejt affaċċjat bi problema dejjem xammart il-kmiem u rrid insib dejjem is-soluzzjoni. Sa mill-ewwel ġurnata tiegħi fil-politika jien ippożizzjonajt ruħi bħala politiku moderat u għamil dan biex jien nibqa' dejjem dak li kont. U nistqar li ma ħallejtx il-politika tbiddilni, il-ħajja fil-politika tbiddilni, u nemmen li mista tbiddilni tul il-mixja politika tiegħi.
Jiena l-aktar ħaġa li noss hija l-paċi u l-għaqda. L-aktar ħaġa li importani minna, u Robert Abela l-istess bħali, hija li hemm barra naraw lin-nies namlulhom politika li ttejbilhom il-ħajja tagħhom, il-kwalità tal-ħajja tagħhom, nagħtuhom l-għodod għal-aktar aċċessibilità. In-nies dak li jixtiequ minna, il-politiċi, li aħna nżommu jdejna fuq il-polz, li nitkellmu magħhom, li nisimgħukom u nevalwaw dak li qed tgħidulna. U li fl-aħħar minn l-aħħar nimplementaw dak li nkunu ħdimna fuq u matul ix-xhur. Naħseb dan kollu il-Moviment Laburista għandu l-kredenzjali kollha għalih. U għalhekk dawn il-ħafna li niltaqa' magħhom jafdaw il-moviment għax il-kredenzjali qegħdin hemm. Dan però huwa bil-maqlub ta' partit fl-oppożizzjoni li għal snin twal u għadu sissa ifajjar proposti u statements bla doċ li xekultant laqas tibda temmel li qed tismagħhom. Il-Partit Nazzjonalista kapaċi ħafna jwiet u ftit li xejn jimpurtah dwar l-ispiża tal-proposti tiegħu. Qed narawha ssir fl-aħħar jiem tal-kampanja. Min hu ikbar minni forsi jiftakar il xi ħadd. X'kien jgħidilna? Money no problem. U żgur li money no problem. Għax kien jgħidilna wkoll id-dejn iħallsuh uliedna u li tuliedna. Ħaġa oħra li ġibditni lejn dan il-moviment hija l-fatt li aħna kapaċi narfu s-sinjali li qed jikkomunikaw magħna in-nies. Narfu l-weġat li jaqsmu magħna. Narfu dak li qed idejjaqhom. U minn hawn nixtieq nagħmel appell lilna lkoll li qegħdin kandidati, b'mod speċjali lil membri parlamentari prospettivi. Biex inżommu saqajna mal-art u ma naraw lil ħadd dubbin. Ejja nkomplu nibqu viċin il-poplu kontinwament. Billi nagħmlu dan tul il-leġislatura kollha. U qatt ma rridu nieħdu it-triq li ħall-Partit Nazzjonalista meta kien fil-gvern maqful fit-torri tal-Avorju, superf u ma jkellem il-ħadd. Il-Moviment Laburista mhux jien, mhux il-Ministri, mhuwiex id-deputati, mhumiex il-kandidati, mhux il-Prim Ministru. Il-moviment huwa moviment għax aħna kollha flimkien nagħmluh moviment. Flimkien noħolqu, inwettqu l-aġenda tagħna li nkunu ktibna flimkien. Li permezz tagħha dan il-partit ikun jista' jiggverna għal 5 snin li ġejjin. Ġala darba tagħtu l-fiduċja lill Prim Ministru Robert Abela. Hekk kif issa qegħdin waqt kampanja elettorali li hija wisq kemm xejn partikolari minħabba diversi fatturi, però ovvjament l-ikbar fattur jibqa' li mhux mill-bogħod minna hemm gwerra bejn l-Ukranja u r-Russja. Xi kultant forsi aħna naħsbu li qed ngħixu ġo bozza, imma dik il-gwerra se taffettwa lilna, irridu ma rridux. Għalhekk l-għażla tas-26 ta' Marzu illi ġej ser tkun għażla bejn kap ta' Partit Nazzjonalista li spiċċa referi fil-partit tiegħu stess jew mexxej sod li jaqgħad u determinat li jagħmel dak li hemm bżonn biex aħna lkoll ngħixu ħajja dinjituża. Finwaqt li l-Partit Nazzjonalista ġurnata wara oħra qiegħed jitfixkel f'saqaħ stess, għandna partit fil-gvern li kienu jgħidulna li aħna tnejjew li qiegħed ikompli jiġġedded. Kemm xtaqt meta ġejt biex nixtri l-ewwel post tiegħi jien kont taħt gvern Laburista biex tajt nigwadanja mill-iskema tal-first time buyers. Dan il-gvern li dejjem irrid jagħti lil poplu mhux joħodlu. Issa parti l-iskema tal-first time buyers, dan il-gvern ser jassisti lil min jixtri il-proprjetà tiegħu billi letteralment iħallaslu 1,000 euro fis-sena mill-home loan tiegħu għall-ewwel 10 snin. Meta ġejt biex nixtri il-post tiegħi, jien sibt ostaklu. Ostakli kbar biex nagħmel polza ta' assigurazzjoni. U għalhekk fuq l-aġenda tiegħi personali, imma kont qed nitkellem għal ħafna nies oħrajn, dejjem imbuttajt biex din il-problema minn għandu diżabilità jew xi kundizzjoni oħra insolvuha. Ħdimna meta tkellimt mal-Prim Ministru mingħajr kaxkir ta' saqaj, il-Prim Ministru għalilna finalizzaw il-ħidma kollha
u natwaw il-pjan. U hekk ġara, Ġunju li għadda ġiet imħabbra l-iskema New Hope. Grazzi Prim Ministru. Bħal ħafna ħadd il-pass jiena li flimkien ma' marti nixtri proprjetà biex fiha irrabbu l-familja illi ħafna minn nies però għalunna li l-familja tagħna ħadd tispiċċa jingħaw il-mara biss, speċjalment professjonisti mediċi, għax kienu jaħsbu li minħabba l-kundizzjoni tiegħi aħna ma jistax ikollna tfal. Però dan ma ġarax u kellna żewġ tfal mingħajr problemi. Għalfejn qed ngħid dan. Għalfejn qed ngħid dan. Qiegħed ngħid dan għax jiena ma niddejjaqx nammetti il-ħsibijiet tiegħi. Jiena konċettiku fuq it-twessieħ tal-IVF u l-liġi li tirregolah. Però Alla batli żewġ uliet mingħajr problemi, żewġ uliet li jiena għandi xorti ma' marti inħaddanhom ta' kuljum, għandi xorti li narhom jikbru u permezz ta' ħafna diskussjonijiet ma' koppji li għandhom problemi biex ikollhom l-uliet li qasmu miegħi anki permezz ta' social media, mhux biss laqat. Jiena il-fema tiegħi biddilta għax beda jħossni li jiena selfish. Mela jiena żgur lil dawn il-koppji mhux se ngħidilhom bħalma qalilhom Bernard Grek biex jinaqdu mal-Partit Nazzjonalista biex tissolvilhom il-problema. Dik mhijiex soluzzjoni. Is-soluzzjoni hija kif qal il-Prim Ministru u nirringrazzjak Prim Ministru minn hawn f'isem daw il-koppji li fl-ewwel mitjum tal-leġislatura ġdida jekk tagħtuh il-fiduċja tagħkom isiru l-emendi neċessarji biex pajjiżna nkunu nistgħu nużaw metodi xjentifiċi ġodda biex jagħmlu possibbli biex dawn il-koppji jingħataw għal darba darbtej ċans li jkollhom l-uliet u jarawhom jikbru. L-isbaħ ħaġa dik, l-isbaħ ħaġa. Robert Abela jimpurtah minna l-kol. Dan il-moviment tal-bidla jimpurtah li ma nibqgħux imwaħla mal-passat. Iżda nkomplu nimxu il-qudiem fit-tiġdid. Hemm bżonn biex ikollna soċjetà li l-kwalità tal-ħajja tagħha tkun aħjar minn dik tal-lum. Rajna ħafna tħabbir anke l-bieraħ u jiena fraħt bihom fejn rajna l-CDAU, Child Development Assessment Unit. Xi ħaġa li ġġiliet ħafna u dejjem niġġieled ukoll naqta' qalbi xi kultant, però issa ħanaraw li jkun hemm post ta' Child Development Assessment Unit mhux biss iżda ġej ukoll għall-ewwel darba fil-Gżira Awċija se jkun hawn dan is-servizz jingħata hawnhekk u mhux biss dan is-servizz se jidħol ukoll fl-iskejjel kif dejjem talbuna il-ġenituri. Apparti minn hekk xi ħaġa oħra l-qalbi, miżura oħra l-qalbi, l-allowance lil caregivers tal-persuni b'diżabiltajiet severi. Xi ħaġa oħra li ħafna u ħafna ġenituri li għandhom tfal b'diżabiltajiet severi tkellmu miegħi fl-aħħar snin. Issa din mhux fl-arja, din proposta u l-Gvern Laburista jimplementa mhux jikteb biss. Il-viżjoni ta' dan il-Gvern qed tiġi riflessa fin-numru ta' proposti li qed naqsmu magħkom ta' kuljum fost l-oħrajn is-700 miljun investiment fl-ambjent, it-tisħiħ tal-pensjonijiet, it-tisħiħ fiċ-Children's Allowance, il-garanzija żgħażagħ u tfal, iċ-child care b'xejn għal kulħadd, is-support lin-negozji tagħna u kif jgħid il-Prim Ministru dan għadu biss il-bidu. Għalfejn għandna manifest saħtu daqshekk, għalfejn għandna manifest saħtu daqshekk. Dan il-manifest ma nkitibx minn wara xi desk minn xi 4 minn nies. Dan il-manifest inkiteb wara ħafna taħdidiet ma' stakeholders differenti u ma' nies li għaddu minn issues u problemi. Għalhekk kulħadd huwa protagonista ta' dan il-manifest. Issa flimkien fis-26 ta' Marzu illi ġej nagħtu l-appoġġ tagħna lill-Moviment Laburista immexxi mill-mexxej tagħna Dr. Robert Abela. Grazzi ħafna. U hemmhekk, sinjuri, nirringrazzjaw immens għal dak id-diskors mill-qalb ta' deputat
Oliver Xikluna, u issa ngħaddu għat-tieni intervent waqt din l-attività minn tas-Sanna Tawdex u nistieden minnu fih lill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. Grazzi, Sannatejn, grazzi, Awċejn. Grazzi ta' din il-merħba sabiħa li qegħdin tagħtu lill-Partit Laburista iżda fuq kollox lill Prim Ministru maħbub tagħna Robert Abela. Bib tiegħi, ftit ta' snin ilu kien hawn min ġieġa Għawdex ħaseb illi kellu xi dritt divin illi jigvernaw u qal illi Għawdex kien tiegħu tiftakruh jgħidlek iżda intom l-Awċejn irrispondejtu bil-kbir u bis-saħħa kollha l-elezzjoni wara l-oħra u rejtu illi dan mhux il-każ. U jiena meta nara dan it-tim formidabbli ta' kandidati illi għandna qudiemna hawnhekk li mtela bil-kuraġġ illi fis-26 ta' Marzu Għawdex jerġa' jagħti l-fiduċja tiegħu lill-Prim Ministru tagħna Robert Abela. Is-26 ta' Marzu ġurnata illi fija għandna għażla importanti x'nagħmlu. Għażla dwar jekk immorrux lura lejn il-politika tal-passat jew inkella jekk inħarsux il-qudiem lejn il-politika tal-futur u l-futur sabiħ illi għandu pajjiżna. Bejn min sa mill-bidu tal-kampanja rrid jara kif ser jagħti lajnuna lil min verament għandu bżonn, jew inkella min mar jittallab 500 euro minn għandkom il-koll. Għax daw tinsew, sa ftit ilu kienu jgħidu li jridu jiġbru ftit minn għand il-ħafna. Imma tant kemm kisruh il-partit tagħhom li issa jridu ħafna minn għand il-ħafna. Ara aħna tajna ħafna lil kulħadd. Ħafna lil kulħadd. Irridu niddeċiedu dwar min jifraħ bis-suċċessi tagħkom u jieħu gost li jara l-familji u n-negozji Maltin mixjin il-qoddim, jew inkella min jgħir għall-familji Maltin u Għawċin, jew inkella jgħiru għal xulxin u spiċċaw iġġieldu huma bejniethom ukoll. Deċiżjoni bejn min huwa kredibbli u min qas kien kapaċi jiddeċiedi fuq liema distrett ħa jikkontesta. Għax beda jibża mill-Prim Ministru fuq il-5 distrett. Dik hija d-deċiżjoni li nagħmlu. U hawnhekk jiena ħbibtejn saqsikom lil min tridu li jmexxina wara 26 ta' Marzu, lil Bernard Grech jew lil Robert Abela. Kif qatt nistgħu nafdaw lil xi ħadd illi huwa pupazz ta' klikka politika illi għamlet minn kollox biex neħħiet il-kap li kellha u poġġew lil xi ħadd ieħor. Għamlu hekk lil wieħed minnhom aħseb u wara x'jagħmlu lilna. Żommuha f'moħħkom di ħbib tiegħi. Żommuha f'moħħkom. U mhux talli hekk, talli mbagħad tibda tara l-arroganza. Bernard Grech għalilna illi jrid waqqalna d-dar tagħna. Le, sur kap tal-oppożizzjoni, dik laqqas bċajta ma tajda għaliex dik id-dar tagħna mbniet bla raq ta' xbinna l-laburisti. U jekk ħaseb li rrid idaħħaq ta' fux ngħidulu min jitħaq l-aħħar jitħaq l-aħjar.
X'differenza mill-Prim Ministru Robert Abela. Robert urina kemm huwa mexxej verament viċin in-nies. Illi iktar ma jaffaċċja sfidi, iktar werjena il-kapaċitajiet tiegħu ta' mexxej sod li jisma' u fuq kollox li jiddeċiedi. Mexxej li għandu qalbu ma' dawk l-iktar li għandhom bżonn, mal-familji, man-negozji u mhux binqas mal-pensjonanti. Għax tafu intom, Bernard Grek għalinna jmur anzjan fuq u pensjonant u jgħidlu xħattina l-jenna. Għalluna mill Google Search. Bil-Google Search. Il-pensjonanti tagħna l-Prim Ministru jirringrazzjawh ta' dak kollu li għamel għalihom. Dik id-differenza. Dik id-differenza, ħbib tiegħi. Prim Ministru illi affaċċja l-akbar sfidi li kellu pajjiżna sa mit-tieni gwerra dinjija li law. Sfidi illi kien irrikjedu deċiżjonijiet. U jiena nista' nixed il-mod kif kienu jittieħdu deċiżjonijiet għaliex kont inkun hemm fuq dak is-siġġu flimkien ma' sħabi l-kumplament tal-kabinett illi konna naraw, nevalwaw x'hemm bżonn isir u d-deċiżjonijiet dejjem kienu jittieħdu fl-aħjar interess tal-poplu Malti Wawċi. U għadek sal-lum tiltaqa' ma' nies tar-ristoranti, ma' lokandiera, inkluż hawnhekk stess f'Għawdex, li jgħidulek li kieku ma kienx għall-għajnuna li tagħna l-gvern, kieku aħna tlifna kollox, kieku aħna keċċejna l-ħaddiema kollha, kieku dak kollu li ħdimna lih sarilna suf. Imma le, għaliex kellna Prim Ministru li kien kapaċi jiddeċiedi, da kollu ġi salvat, u issa dejjem l-irkupru ekonomiku u turistiku ta' pajjiżna li rridu naraw li jkompli għaddej anke matul din is-sena li ġejja. U għalhekk, iva, Prim Ministru kien dejjem hemm leading from the front, kif jgħiduna l-Ingliżi, illi kien mutur ta' tama, mutur ta' kuraġġ għalina, illi meta tara Prim Ministru li qed jaħdem iktar minnek, inti tibqa' taħdem, tibqa' għaddej. U dan huwa dak li jagħmel Prim Ministru mexxej sod. U jiena apparti mill-karatteristiċi jekk tiegħu illi huwa mexxej sod huwa wkoll mexxej umli. U l-umiltà tal-limna illi anke jekk inqasna lil xi ħadd għaliex perfetti mis-sema l-isfel ma' ħadd. Jekk inqasna lil xi ħadd ejja nkunu rġiel u nisa magħna nfusna u nitolbu skuża fejn inqasna. U lil dawk illi għadna ma smajnihomx biżżejjed, jien ngħidilhom ersqu l-qudiem. Ejjew għandna dan huwa l-moviment illi lest li jilqakom il-kol kemm intom. Dan huwa l-moviment illi miegħu tafu fejn qegħdin. Bħalma l-Prim Ministru sema l-karba tan-negozjanti u ta' dak li kellhom bżonn, hekk se jisma' l-karba ġenwina tagħkom. U se nagħmlu minn kollox biex keltna inżommuha. Għaliex bħalma żammejna keltna mal-pensjonanti fi żmien li għadda, hekk ħanżommu keltna mal-pensjonanti u nżidhom bi 15 euro fil-ġimgħa fil-5 snin ġejjin. Bħalma żammejna keltna biex tajnikom lura l-festi pubbliċi illi ħadd ieħor ħadilkom, hekk ħanżommu keltna biex inkomplu ninvestu fl-ispazju ħodor. Bħalma żammejna keltna fuq il-garanzija taż-żgħażagħ, ħanżommu keltna fuq il-garanzija tat-tfal. Ħanatu laptop xejn l-istudenti, inżidu children's allowance u fuq kollox inkomplu ngħinu lill-istudenti. Għaliex bib tiegħi poplu bieżel jixraqlu gvern bieżel iktar minnu u daku li għandna llum. Din hija d-deċiżjoni illi rridu nieħdu fis-26 ta' Marzu. Gvern illi il-ġustizzja soċjali u l-imħabba lej il-poplu Malti Wawċi huwa dak li jixpronana biex aħna nkomplu naħdmu iktar minn qatt qabel. Gvern illi jkompli jgħin lill-familji, li jkompli jgħin liż-żgħar biex kulħadd ikun parti minn din l-istorja ta' suċċess li qed nibnu flimkien. Iżda biex nagħmlu hekk għandna bżonnkom kollha magħna. Tagħtu każ l-ebda survey. L-ebda survey. L-unika survey li jgħod
huwa dak illi jkun ippubblikat fis-27 ta' Marzu l-għada tal-elezzjoni ġenerali. Ejja naħdmu biex inkunu il-garanzija tal-aqwa stipendji, tal-aqwa pensjonijiet, tal-aqwa infrastruttura, tal-aqwa ekonomija, fuq kollox rridu nkunu il-garanzija għal kwalità ta' ħajja aħjar. U għalhekk nistidnukom aħna biex tinaqdu magħna fuq dan il-vjaġġ tant sabiħ li għaddejjem minnu biex inkomplu nuru s-saħħa ta' dan il-moviment u nibnu fuq il-ġid illi wettaqna f'dawn l-aħħar 9 snin. Bibti għajjeni naqdu l-kol kemm aħna fl-imkien, pon wieħed wara tmexxija tal-Prim Ministru maħbub tagħna u nikkonvinċu iżjed nies iktar minn qatt qabel. Għaliex meta jirbaħ il-Partit Laburista, jirbħu l-familji Għawċejn, jirbħu l-familji Maltejn, jirbħu Malta u Għawdex kollha kemm huma, iżda fuq kollox rridu nuru li Malta fl-imkien ħatkun hemm taħt it-tmexxija ta' Robert Abela għal 5 snin illi ġejjin. Nirringrazzjakom. U nirringrazzjaw hemmhekk lill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo. Issa, sinjuri, nistieden fostna lis-Sindku tal-Asri, Dr. Daniel Attard, biex jagħmel l-intervent tiegħu waqt din l-attività politika. Grazzi ħafna, forsi bħalma tafu wara ħafna ħsieb il-ġimgħa li għaddiet jiena tajt ir-riżenja tiegħi mill-Partit Nazzjonalista. Grazie. Dan il-pass kien wieħed seren għal fatt illi ħassejt li kien naturali għaliex ħassejt illi kien hemm ġibda qawwija lejn il-Partit Laburista. Dan għal fatt illi il-Moviment Laburista joffri tama lilna l-Maltin u l-Għawċin bħalma għamel f'daw l-aħħar 9 snin. Jiena għadha l-aħħar 9 snin bħala sindku tar-Raħal Għażiż tal-Asri, forsi uħud minnkom żortu. Flimkien ma' sħab il-Kunsilliera u anke s-Segretarji, nedejna ħidma mal-Gvern Laburista u għattaqna diversi proġetti. Jiena sibt kooperazzjoni onestament li ma stennejtix, ma pretentajtix. Għax poġġejna fl-imkien, studjajna l-problemi li kien hemm, iddiskutejnihom, implementajnihom u xhieda ta' dan huma n-nies kollha tal-Asri u daw kollha li fostkom forsi żortu ir-Raħal Pittores tal-Asri. Dan prattikament kważi għamilna t-toroq kollha u imbnew il-ħitan kollha, proġetti kulturali, proġetti bla preċedent illi ir-Raħal Żgħir tagħna gawda biskieħ. Dan forsi huwa prova anke ta' kemm dal-moviment iħares lejn iż-Żgħir. Ħares lejn Raħal Żgħir illi forsi uħud minnkom forsi laqqas żortu, imma ta' kasu u sebħu. Dana li qed ngħid mhux ħolma jew xi twemmin. Din hija esperjenza, din hija realtà. Hija esperjenza ta' Gvern Laburista ma jħares fejn ixħadd, ma jħares l-ebda kulur. Din hija l-filosofija tiegħi personali. Għaliex u dan jista' jiġdu kull min jafni, filosofija bbażata fuq l-imħabba, fuq il-kooperazzjoni u fuq ir-rispett lejn xulxin. U veru li xejn u ħadd mu perfett, però jien illum konvint li Dr. Robert Abela għara fit-tajjeb u saħħu. Fi żmien li għamel bħala Prim Ministru baqal u b'direzzjoni wettaq diversi
riformi bla preċedent u b'kuraġġ idderġina f'pandemija illi kienet kifra u laqtet wisq ħażin il-pajjiżna. Però jiena għalhekk qiegħed hawn illum għax din ir-realtà ta' xi fisser Malta flimkien għaliex flimkien biss u b'rispett u mħabba lejn xulxin aħna lkoll nistgħu mmexxu l-pajjiż l qudiem. Grazzi ħafna, grazzi. Sinjuri, nirringrazzja hemmhekk l-Sindku tal-Asri Dr. Daniel Attar. U issa sinjuri, nistieden issa lill-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela biex jagħmel id-diskors tiegħu propju din il-lokalità tas-Sannat Għawdex. Grazzi, Għawdex! Inqis lill-Għawdex bħala simbolu ta' bidla. Post illi jixed b'mod ħaj kif meta quddiemek titpoġġ għażla li titkun ta' ġid tittaħdem favur dik l-għażla b'mod attiv. Kien hawn min kien jaħseb u jgħid li Għawdex tiegħu. Minflok imma l-aħħar snin u rew illi l-Għawċin huma forza għas-sewwa. Li lesti iħadnu l-bidla jekk tkun ta' ġid tal-pajjiż. Għal ġid tuliedna. Kien għalhekk li intom kollha kemm intom kontu strumentali biex fl-aħħar snin ingħatajna l-fiduċja. Mill-Gvern ġibna bidliet importanti. Bidliet kruċjali mhux biss hawnhekk, iżda mal-pajjiż kollu. Kisbiet li gawdew minnhom l-Għawċin u l-Maltin kollha. Imbagħad f'kull sfida li sibna qudiemna l-appoġġ li tajtuna intom l-Għawċin tagħna aktar saħħa biex irriformajna, biex bnejna fuq it-tajjeb u għadna passi ġodda fejn ħassejna li kien meħtieġ. Għax il-proposti sbieħ, għax l-idejat b'saħħithom. Iżda biex twettaqhom u ma jibqgħux biss proposti trid il-mandat. Għalhekk ħbib tiegħi qiegħed hawn qudiemkom illum biex nitlob minn għandkom l-ewwel mandat tiegħi. L-għażla hija f'idejkom. Għax kull elezzjoni tibda xejn b'xejn. Iżda aktar ma jkun b'saħħtu dak il-mandat mir-rebbi għal qudiem pajjiżna aktar jibqa' miex il-qudiem. Mhux biss bir-ritmu b'saħħtu illi qbadna żda b'aktar qawwa biex niksbu aktar riżultati. Għax għandna lanqas rata ta' qatt, għax għandna ekonomija li reġgħet kibret bis-saħħa. Spjegajt f'dawn l-aħħar 15-il jum dwar il-prijoritajiet ġodda ta' dan il-pajjiż. U Għawdex huwa fiċ-ċentru ta' dawn il-prijoritajiet. Għawdex se jkun il-qalb tal-implementazzjoni. Fejn se naslu f'Malta, irridu naslu qabel f'Għawdex ukoll. Għalhekk
dak li ksibna lanqas biss jibda ma dak li fadlilna x'niksbu. Kemm għadna rridu naraw suċċessi jekk nibqgħu maqudin flimkien. Għawċin u Maltin flimkien. Il-kap tal-oppożizzjoni ġie hawn ftit ilu qalilkom biex tieħdu ħsiebu. Mid-dera qalilkom ħodu ħsiebu għax joġbuh il-ġbejniet qal ukoll. Jien niġi hawn u ngħidilkom li jekk terġgħu tagħtuna il-fiduċja tagħkom fis-26 ta' Marzu se jkollkom l-aktar gvern li ħaħsiebkom fl-istorja ta' pajjiżna. Fejn dak li għamilna fl-aħħar snin ikun biss il-pedament li fuqu intom tilħqu l-aspirazzjonijiet tagħkom għas-snin illi ġejjin. Għax l-Għawċin huma nies biżla, nies serji, nies b'valuri sodi. U le, qatt ma sibtu s-sodda mifruxa, anzi, l-Għawċin kellhom aktar ostakli minn dawk illi bħali jgħixu f'Malta. U meta l-ekonomija Maltija ma kienitx sejra tajjeb, f'Għawdex l-effetti kienu jinħassu aktar dik ir-realtà. Iżda, il-bidla pożittiva li ġibna f'Malta ġibnija f'Għawdex ukoll. Meta bħal din il-ġimgħa kellna l-konferma sabiħa li kibret bis-saħħa l-ekonomija, rajna li kibret ta' Għawdex daqskemm kibret ta' Malta. Għalhekk illum għandna qatt f'Għawdex li hu 7 darbiet anqas minn dak li kien ħallilna gvern nazzjonalista. Din il-akbar prova ta' kif aħna lill-Għawdex naħdmu għalih. Fil-waqt li ħadd ieħor irid li Għawdex jaħdem għalih. Fl-aħħar snin Għawdex għamel qabżiet kbar il-qudiem biex beda jlaħħaq ma' Malta. Iżda żmien Għawdex u l-Għawċin issa wasal. Intom se tkunu l-katalisti ta' trasformazzjoni digitali. Intom se tkunu l-pionieri tal-qalb ambjentali. Għawdex il-futur sabiħ u sabiħ għas-se naħdmu il-koll flimkien. Tul il-pandemija kont impressjonat bid-dinamizmu tal-Għawċin. Kull meta kelli laqat ma' l-stakeholders dawk Għawċin dejjem kienu fuq quddiem l-idejat. Minn Għawdex ħarġet l-ideja tal-iskema tal-vouchers u kif tista' titħaddem b'mod effettiv. U bħal din ħarġu ħafna idejat oħrajn. Frott id-diskussjonijiet li jkolli regolarment magħkom tispikka ħaġa waħda. L-imħabba lejn din il-gżira. Kemm ħadtek pjaċir nirċievi r-rispons għal dak li għamilna fil-qortin? Kemm se nieħu pjaċir li niġi niftaħ aktar proġetti bħalu fis-snin li ġejjin? Għax dak kien biss il-bidu. Se nagħmlu wkoll għal dil-gżira tant tal-qalbi l-ispazju miftuħ tar-Rabat. Imma mhux biss. Għawdex sabiħ, imma rridu nagħmlu ħisbaħ. Għalhekk kumbat meta ġejna għall-iskemi biex nieħdu ħsieb il-qalba tal-irħula, l-village cores, hawnhekk
għamilnihom doppji. Għawdex se jkun l-ewwel post f'pajjiżna fejn id-domanda l-enerġija se tkun ġejja kollha minn sorsi rinnovabbli. U nafu mbagħad. U naf, hemm min qed jgħid imma kif jista' jkun? Kif jista' dan iseħħ f'Għawdex? Tiġu rejna fil-produzzjoni tal-ilma. Illum Għawdex jipproduċi l-ilma kollu li għandu bżonnu jistanka saħansitra jissupplixxi lil Malta. U dan għamilnieh bl-aqwa teknoloġija. Mhux biss pajjiżna, imma saħansitra fil-Mediterran. U intom tiftakruh il-passat. Spiċċa dak il-passat meta f'Għawdex kienu jibgħatu magni antiki u teknoloġija second hand. Issa u fil-futur Għawdex se jkun fuq quddiem nett fil-bidliet ta' pajjiżna. U diġà tajna prova. F'nofs pandemija investejna l-miljuni biex għamilna t-tieni fiber optic cable. Issa fil-manifest tagħhom qalulna li se jagħmlu lil Għawdex gżira reġjun. Li tfisser pataflun kunsilli u awtoritajiet dak li proponew. Aħna, awtorità waħda waqqafna, l-awtorità għall-iżvilupp reġjonali għal Għawdex. Mhux awtorità bla snien bħal dawk li jridu huma, imma awtorità li għandha s-saħħa legali li titlob li kull aġenzija jew ministeru jispjega kif dak li qed jipproponi se jeffettwa lil Għawdex. Spiċċa żmien li dawk f'Malta jinsew l-impatt fuq Għawdex. Ħloqna sistema fej l-Għawdxin bħalkom jiflu kull miżura u li din tittolqotkom sew. Ġimilu mbagħad spjegajt kif kull skema ta' inċentivi li jagħti l-Gvern f'Malta għal Għawdex se tkun minn tal-anqas 10% aħjar. Però mbagħad spjegajt ukoll semmi Oliver kif se jitwaqqaf ċentru ta' CDAU f'Għawdex biex joffri s-servizzi illi bħalissa qed jiġu offruti minn Malta biss. B'hekk se nkunu qed innaqsu l-inkonvenjent u l-iskariġġ ukoll kemm tfal u kif ukoll għall-familji tagħhom illi jużaw da s-servizz b'mod regolari. Iżda mhux biss. Jekk intom l-Għawdxin tatuni l-mandat, kull azzjenda fil-kamp diġitali li tibda taħdem f'Għawdex se nagħtuha tax credit sa' 50,000 euro. Kwalunkwe investiment f'kapital fiss f'Għawdex se nagħtuh ħotja ta' 40% tal-investiment li sar. Se nwaqfu f'Għawdex ċentru ta' eċċellenza ġdida r-riċerka. Se ninvestu f'Għawdex minn tal-inqas 162 miljun euro ta' fondi Ewropej. Kien hawn min kien ġejjed l-iswar taċ-ċittadella bnihom gvern nazzjonalista. Jien mhux se ngħid li bnejnihom aħna, imma se jkun gvern laburista li jdaħħalhom fil-lista tal-patrimonju dinji tal-UNESCO. Imbagħad l-Għawdxin kollha bħal Maltin kollha se jgawdu mill-proposti b'saħħithom li għamilna sa issa u li se nibqgħu nagħmlu 700 miljun euro fi spazji miftuħa u ħodor. Mill-budget li ġej 300 euro aktar fil-but għax tonqos l-income tax. In-negozji jifrankaw sa 25,000 euro fis-sena f'taxxa. Lilkom il-pensjonanti mediċini b'xejn u 15 euro fil-ġimgħa żieda fil-pensjoni. Lilkom first time buyers 10,000 fotja għal pagamenti tal-lon tagħkom. Għal kull tifel u tifla
Zieda ta' 450 euro fit-Children's Allowance għal kull ġenitur sa' 300 euro għall-attivitajiet ekstrakurrikulari ta' uliedu li l-kull familja f'pajjiżna li uliedhom ikomplu jistudjaw qotja ta' 1500 euro bħala appoġġ li l-kull tifel u tifla fis-sekondarja laptop u tablet li l-kull tifel u tifla minn familji bidħol baxxu medju 200 euro twessih fl-in-work benefit lil dawk bidħol baxx uniformi bxejn u servizz ta' internet fid-dar għax aħna il-partit tal-aspirazzjoni, il-partit tal-kwalità tal-ħajja, il-partit tal-futur mana ta' fejqiet. U jekk tkomplu tafdawni u tatuni l-ewwel mandat tiegħi naħdmu flimkien biex nibnu prosperità ġdida. Fejn dak li ksibna sa issa ma jitteħiġ for granted. Ftakru li kull elezzjoni tibda xejn b'xejn. Ejjew flimkien ħalli naħdmu sa' 26 ta' Marzu għandi bżonkom biex nikkonvinċu aktar nies. Din hija elezzjoni dwar pajjiżna, imma fuq kollox hi deċiżjoni dwar il-futur ta' uliedna. Dak li ksibna sa issa huwa biss il-bidu ta' dak li kapaċi niksbu flimkien. Awċin u Maltin gburin pajjiżna. Awċin u Maltin bħarsitna l-qoddim. Awċin u Maltin ma'uda. Malta flimkien il-futur sabiħ. Grazzi. Ministru u mexxej Laburista Roberta Bela li għal darbohra kien fostna l-Awċin. Grazzi lilkom li għattu magħna l-lejla l daw kollha li kienu preżenti kif ukoll daw kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-istazzjoni twan kif ukoll tal-medja soċjali. Nistedinkom biex għada tingħaqdu magħna għal Rally Team Malta fit-tlieta ta' wara nofsinhar ġewwa il-Padiljun Sportiv Kordin, raħal ġdid. Infakkarkom ukoll li għada hemm maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista mill-10:30 ta' filgħodu l-qudiem. Nawguralkom il-kumplament ta' lejla tajba.